ċlikki ċlikki. ċlikki ċlikki ċeklem ċeklem, ftit batuta dajfa u fjakka. ċlikki ċlikki ċeklem ċeklem, Morris Townsend xi ħakka. Trevor Zara mhux biss kittib tan-novelli u tar-romanzi, imma wkoll tal-poeżiji. Fir-rokna li jmiss, se nagħtu ħarsa lil dawwar li poeżija. Kitbiet u tpinġijiet ta' Trevor Zara pubblikati f'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Il-karozzi sbieħ moderni jiġru bis-60 fis-sija, jgħaddu bħeffa minn maġemba u jinfexxu jidħku biha. Illum fil-YouTube tajx kemm issib ideat. U di minn hemm ġiet l-ewwel. Fil-fatt Ruben it-tifel tiegħi kien qed jara l-YouTube għalli sibt għalli poeżija bit-Taljan. Allura kemm qiegħda ħelwa din kif qiegħda ppreżentata. U kienet b'dal mod mhix miktuba stanza imma miktuba issa katina biex ngħidlek waħda u oħra b'xi tpinġijiet fiha. Ngħid il-verità dik li rajt kienet daqsxejn waħda raffa magħmula, anke tpinġijiet ma tantx kienu attrajenti wisq, kienet bl-iswed u l-abjad kollha, imma insomma minn hemmhekk bdiet din l-idea. U għatteħe, wieħed jista' jippreżenta il-poeżija b'mod ġdid, mhux kif jitfal jaraw stampata ġol ktieb, stanza stanza, imma sempliċiment qegħdin ishom jimxu magħha pass pass. Barra minn hekk inkludejt spinġijiet bil-kulur, mużika, effetti speċjali fiha wkoll effetti ta' ħsejjes, ta' strumenti ta' mużika u anki xi kemm animazzjoni żgħira. Imma bekk naħseb it-tfal qed turjhom il-poeżija f'dawl ġdid, mhux dik il-poeżija tedjanti, imma pjuttost poeżija divertenti. It-tina biskuttina, in-narċis mhuwiex peprina, il-peprina mhix narċis u l-Indjan mhux Ġappuniż. Ġappuniż mhuwiex l-Indjan, il-vapur mhux ajruplan, l-ajruplan mhuwiex vapur u l-kantant mhuwiex pittur. L-ewwel qed trid nikteb il-poeżija għaliex issa billi kelli f'moħħi fejn irrida tasal u naf li mhux ħadd tkun poeżija moqrija fi ktieb imma ħadd tkun iffilmjata, allura rrid tip ta' poeżiji li jtuni dan iċ-ċans. Mela allura rrid ninvolvi poeżiji kemm jista' jlifhom il-ħoss. Jekk hu fuq strument tal-mużika, jekk hux fuq il-tektik tal-arloġġi, jekk hux fuq l-ambjent, fuq il-natura, l-ħsies tar-riħ, tal-ilma. Dawn ippruvajt indaħħal dal-ħsejjes kollha fihom, dik l-ewwel ħaġa li tiktibha mela. Imbagħad rid nara kif ser nagħmel it-tpinġijiet magħhom. Għandek it-tpinġija li ħadd tidħol parti mill-kitba. Mhux kif naraw fi ktieb il-poeżija naħa u tpinġija oħra, din il-tpinġiet huma integrati magħha. Kultant anki il-font, ġifri anki li t-trin nifisom, kultant il-font trid tagħmilha b'mod kulurid, b'mod il-font qed jirrakkonta lek xi ħaġa wkoll. Imbagħad trid naqra jien, rajta, ġifieri nipprova nanima sewwa. Mbagħad sibt il-min jista' jagħmel li iffilmjata, min jiffilmja u min jagħmel animazzjonijiet żgħar li kelli bżonn. Xtaqt nitgħallem xi strument, forsi nibda ndoq fl-orkestra, jew inkella ma' xi banda nieħu sehem fil-marċ tal-festa. Bdejt nitħajjar għall-vjolin, b'dawk in-noti tant ħelwin. Dawn primarjament jisimgħu fuq il-YouTube mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. L-isem tas-sensiela kollha dawwar li poeżija. Dawn sibqgħu hemmhekk, issibhom x'kien trid u nispera li bekk il-poeżija tkun qed toffri ftit divertiment. Pawlu Gatt ta' Ħalmanin darba xtara tamburlin. Trid tarah kif ħarba d-dar dejjem sejjer lejlu nar. Malli jisbaħ tum tum tum, f'nofsinhar turum tum tum, ix-xemx nieżla tum tum tum, waqadlam turum tum tum. Povra martu ma tax kasa, bit-tiżbit ħadilha rasa. Fl-aħħar ħadd ma seta' jżomma, qabdet telqet għal antomma. Telqet minn dil-frattarija il-qattusa l-bebbuxija. Telqu l-ħemster u l-ġurdien, in-namus u anki d-dubbien. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.